Fid-9 tal-ġimgħa filgħaxija ingħata bidu għal The Esplora Pink October Night Walk, mixja li bdiet minn Villa Bigi u li ħadet lil parteċipanti ta' kull età u mhux biss nisa l-isfel lejn il-bajja tal-Kalkara mal-Forti Sant'Angelo għax-xatt tal-Kottonera u li ntemmet quddiem l-Università Amerikana f'Bormla. Iltqajna ma' diversi persuni minn żgħażagħ sa' adulti, nisa u irġiel li fissru magħna li xħassew li għandhom jagħtu sehemhom. Jina kelli l-mami għalla jaffillu, għalla jaffrillaħa tal 7 snin mejta, ġifiri naf xi tfisser u kienet dejjem waħda mill-li tagħmel l-screening u sfortunatament abditu kien it was too late. Ġifiri meta jkollok l-awareness u għaw il-mezzi kollha għaliex m'għandniex nużawhom. Ma jfissirx jekk ikollok breast cancer tfisser li inti għal-mewt. Le, fil-fatt jgħidu waħda minn 10 li sfortunatament titlaq, imma meta jkollok l-opportunitajiet jiena li personali għandek toħodhom. Il-kanċer jista' jkun mhux biss fuq in-nisa ma anke fuq l-irġiel. U għal daqstant inħeġġeġ li iktar nies ikunu aware ta' din il-marda li jċekkjaw u jagħmlu t-testijiet neċessarji sabiex kemm jista' jkun ma jkunux morda. Għax nafu li kulħadd jista' taqbdu dan il-kanċer, kulħadd jista' taqbdu. Ġifieri nħossu li huwa ta' importanza kbira li nattendu għal din il-mixja. Jiena l-messaġġ li nixtieq nagħti hu li dak li jkun vera tħoss id-dinja qed taqa' fuqek imma hawn ħafna għajnuna u ħafna nies li jagħmlu l-kuraġġ, counseling u dawn l-affarijiet oħra li kollu ma tajnuna forsi qabel ma kienux jeżistu u dejjem nemmen li fejn bniedem jittama u fejn jagħmel kuraġġ hemm lokal fejqan ukoll. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold is-Sinjura Michelle Muscat fissret din il-mixja bħala waħda simbolika bil-messaġġ tal-kampanja jkun Face Your Fear. Dan hekk kif stqarret li l-mixja fid-dlam għandha lan aħħari li eventwalment wassal għad-dawl biex il-persuni jsiru aktar konxi u jarfu l-importanza tal-prevenzjoni. B'messaġġ ta' tama u kuraġġ, Michelle Muscat żdettajt li għalkemm wieħed jista' jibża jaffaċċja l-biżgħat tiegħu jekk jieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa jista' jasal biex ifiq. Intant is-sibt filgħodu s-Sinjura Michelle Muscat assistiet għal screening tas-sider li sar fil-Belt Valletta u li għalih ikkonkorrew numru sabiħ ta' nies.